Il-Minuta tibda issa. Jason Busuttil, Direttur Artistiku Karnival ta' Malta. Jason, x'inhu l-ewwel memorja tiegħek tal-Karnival? Meta kont żgħir ta' 3 snin kont ġejt involut fil-Karnival, kien hemm ċertu wieħed Giuseppe Zarafa li kien jiġbor it-tfal kollha tar-raħal jabbihom fuq il-karottuni u l-karozzini u kien joħodna l-belt u għandna noqogħdu nduru t-toroq tal-belt ingaraw il-pellini u l-affarijiet minn ġodda famużi karozzini. Bdejt immissi l-karta pesta mbagħad minn hemmhekk wara karozzini bdejt il-maskaroni bdejt il-karrijiet kumpanija ta' swien oqgħod sejjer sa-ġurnata mazza tal-lum fejn illum wieħed mill-organizzaturi tal-Karnival. Ikollok tiddeskrivi l-atmosfera tal-Karnival. Kif tiddeskrivi? Sabiħ ħafna kulurita, fantasija wkoll kulħadd joħolhom bis-suġġetti differenti, ovvjament brijuża, għandna karnival rek, għandna danza sabiħa, karri sbieħ u kostumi sbieħ, ġifieri għandna 3 elementi li jagħmlu l-Karnival Malti allura żgur huwa wieħed mill-aqwa spettakli li jsiru matul is-sena. U jiena meta niġi l-Karnival? Ejja meta trid għax jagħmlu xi ħaġa differenti, ħassib xi ħaġa joltaw żgur u ovvjament ġurnata mhux bħall-oħra.